L-anzjana ta' 74 sena minn Taslima tgħix ma' binha f'dan l-appartiment li jinsab fis-sit solar ta' Distrand Mansions. In-nar beda wara li qabdilha żejt waqt li kienet qiegħda ssajjar. Kċina ta' appartament f'Distrand Taslima ħa nar fuq il-post issejħu il-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kif tistgħu taraw warajja għadha għaddejja l-operazzjoni sabiex jintfew in-nirien. Hija ngħatat l-ewwel għajnuna mill-ġinien. Mara li tgħix fl-istess blok ta' appartamenti irrakkontat ma' One News li dak il-ħin kienet qed tara t-television meta bdiet tisma' l-ajat u ma li ħarġet tittawwal raddaħna kbira fil-komun tal-blok. Minnu fih din il-mara u persuna oħra marru fl-appartament tal-anzjana u ippruvaw jitfgħu n-nirien fire extinguisher, iżda kollu kien għal xejn. Fl-istess waqt persuni oħra ċemplu għall-għajnuna u għenu lill-anzjana toħroġ barra. Fuq post inbagħtu 4 vetturi tat-tifi tan-nar. Permezz ta' tower ladder il-pumpiera tteraw min-naħa ta' barra tal-appartament u kisru ħġieġa tal-gallerija sabiex jitlu ġewwa. Kienu diversi persuni li nġabru tul ix-xatta ta' Taslima kif ukoll fil-galleriji tal-appartamenti tal-madwar isegwu dak li kien għaddej. Għal xi ħin it-triq ingħalqet għat-traffiku. L-investigazzjonijiet dwar dan l-inċident qed jitmexxew mill-pulizija mill-għasad ta' Taslima.